Joseph Ellul, ħaddiem ta' 38 sena minn Marsaxlok, tilef ħajtu traġikament it-tlieta filgħodu wara inċident sfortunat fl-impjant tal-inċeneratur tal-Wayserf tal-Marsa. Kien għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu meta intalbet l-assistenza ta' tim mediku mill-Isptar Mater Dei f'dak li kien deskritt bħala inċident serju. Iżda minkejja l-isforz ta' tim mediku, Joseph Ellul ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Kien hemm xieni taqsim il-qalb hekk kif il-qraba tal-vittma ingħataw din l-aħbar kera mill-uffiċjali tal-kumpanija. Joseph Ellul magħruf bħala Ix-Lukkajr kien selaq sninu ftit tal-jiem oħra fl-20 ta' Mejju. Bosta kienu xxukjati meta semmu li kien ħareġ biex jaqla l-ħobża ta' kuljum u ma reġax lura mal-qraba u ma' sħabu. Intant fuq il-post tal-inċident, il-kellim tal-Pulizija Brendan Pisani qal lill-medja li dwar dan il-każ infetħet inkjesta immexxija mill-Maġistrat tal-Assa Elaine Merċieqa. Fl-istess waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mid-Distrett tal-Ħamrun. Pisani qal ukoll li l-Pulizija għadha tistabbilixxi id-dinamika u qed tinvestiga kif seħħ dan l-inċident sfortunat. Fuq il-post bħalissa għadha kemm waslet il-Maġistrat Dr. Elaine Merċieqa li qed tmexxi inkjesta flimkien mal esperti maħtura minnha kif ukoll flimkien mal-uffiċjali tal-forensika u tad-distrett sabiex nistabbilixxu eżattament id-dinamika ta' dan l-inċident. Għalissa kif seħħ l-inċident għadna qed ninvestigaw dik hija l-unika informazzjoni li għandna bħalissa f'idejna. Intant, fi stqarrija maħruġa mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA bdiet tinvestiga il-każ minnu fih. L-awtorità qalet li minħabba li l-investigazzjoni għadha għaddejja ma tistax tgħaddi kummenti f'dan il-mument.